Wara diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea u għadd ta' pajjiżi membri Ewropej fosthom Franza u l-Ġermanja, Malta qablet li tkun parti mis-soluzzjoni tal-bastiment Ocean Viking li kien ilu kważi 15 jaqgħad bejn sema u ilma b'aktar minn 350 immigrant abbord fl-ibħra internazzjonali. Fi stqarrija l-Gvern qal li l-immigranti kollha fuq il-vapur kienu interċettati u salvati fatt operazzjonijiet li l-ebda waħda minnhom ma saret fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' pajjiżna jew taħt id-direzzjoni tal-awtoritajiet Maltin. Ingħad li mingħajr preġudizzju għal pożizzjoni legali tagħha, l-immigranti abbord l-Ocean Viking se jittabgħu fuq il-lanix tal-Forzi Armati ta' Malta barra t-territorju Malti u jiddaħħlu f'Malta. Saħaq li l-immigranti kollha se jiġu relokati f'pajjiżi oħrajn Ewropej fosthom Franza li diġà ddikjarat li se tieħu 150 immigrant, il-Ġermanja, l-Irlanda, il-Lussemburgu, il-Portugal u r-Rumanija. Il-Gvern għamilha ċara li ħadd minnhom mhu se jibqa' f'Malta. Żied jingħad li fil-jiem li ġejjin aktar persuni li ddaħlu f'Malta permezz ta' arranġamenti ad hoc se jiġu irrelokati f'pajjiżi Ewropej hekk kif imwiegħed. Il-Gvern qal li Malta hija kommessa li tkun stat membru Ewropew proattiv u li tkun parti minn soluzzjoni pragmatika li ma tpoġġix pressjoni żejda fuq pajjiż wieħed Ewropew. Fl-aħħar jiem Franza bagħtet ajruplan dirett f'Malta biex tieħu grupp ta' migranti li ddaħlu f'Malta f'Lulju u fil-bidu ta' Awwissu. Intant dan il-ftehim ġab reazzjoni pożittiva mill-Kummissjoni Ewropea li laqgħet is-soluzzjoni dwar id-destin tal-persuni abbord l-Ocean Viking u l-fatt li dawn se jiġu relokati f'6 pajjiżi Ewropej. Bi kliem ċar il-Kummissarju Ewropew għall-Immigrazzjoni Dimitris Avramopoulos faħħar il-kooperazzjoni u l-appoġġ tal-awtoritajiet Maltin b'mod partikolari tal-Prim Ministru Joseph Muscat. I would like to in particular commend the cooperation and support of the Maltese authorities who have once again, as they have on so many occasions in the past, shown concrete solidarity by offering the Ocean Viking to disembark in Malta. Il-Kummissjoni nnotat ukoll l-impenn b'saħħtu ta' Malta f'dan il-qasam tant delikat. This proves once again the strong commitment of Malta to a European approach on migration in the spirit of solidarity and joint responsibility. Il-Kummissjoni Ewropea laqgħet ukoll kooperazzjoni b'saħħitha tal-pajjiżi Ewropej li qablu li jirrelokaw l-immigranti f'pajjiżhom. We also welcome strongly the cooperation of France, Germany, Portugal, Romania, Luxembourg and Ireland, who have agreed to relocate the migrants on board of the Ocean Viking. These commitments must now be honored and materialize swiftly. Il-Kummissarju Ewropew qal li dan l-eżitu pożittiv huwa riżultat ta' xogħol ta' koordinazzjoni bejn il-Kummissjoni Ewropea u l-pajjiżi membri Ewropej involuti li għal darb'oħra resqu l-quddiem u rew solidarjetà u rieda biex jikkontribwixxu għal soluzzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.